43% tal-irġiel li għandhom livelli għoli ta' omega 3 fid-demm huma f'riskju akbar li jkollhom kanċer fil-prostata. Dan skont riċerkaturi tal-Hutchinson Cancer Research Center f'Seattle l-Istati Uniti. Din ir-riċerka ġabet magħha kontroversja kbira hekk kif riċerkaturi oħra jgħidu li l-omega 3 li jinstab b'mod naturali fiż-żejt tal-ħuta huwa ta' benefiċċju għall-bniedem. Dan minħabba li jinkludi tnaqqis tal-kolesterol, it-tnaqqis fl-inflammazzjoni u protezzjoni kontra l-mar tal-qalb. Ir-riċerka li saret minn Hutchinson Cancer Research Center tikkontrasta ma' studji preċedenti fil-kanċer tal-prostata u l-omega 3. Din kienet tat riżultati differenti fejn uriet li l-konsum ta' dawn is-supplementi żied ir-riskju tal-kanċer tal-prostata minflok ipprevenit iktar ħsara. Għal din ir-raġuni hemm il-bżonn li ssir aktar riċerka. Maġġoranza tal-riċerka tidher li qed turi iktar ħanejdu hekk ix-xaqleb lejn il-benefiċċju milli li iżżid ir-riskju. Biex inkunu ċaru wkoll ir-riċerka li kien hemm ħanejdu hekk kontra l-omega 3 mhijiex qed titkellem fuq żieda f'każi ġodda ta' kanċer imma pjuttost fuq kif imorru dawk li għandhom kanċer diġà meta jieħdu l-omega 3, ġifieri kien hemm ħanejdu hekk aspettattiva li bl-omega 3 min għandu kanċer diġà forsi jislowja daqsxejn l-avvanz tal-kanser. U skont daw ir-riċerkaturi riċenti ħanejdu hekk qed jgħidu li dan mhux il-każ. Fost il-benefiċċji taż-żejt tal-ħuta wieħed isib titjib tal-memorja, tippreveni il-mar tal-qalb u tnaqqis fil-pis. Sissa l-evidenza ħanejdu hekk sissa l-pariri huma li wieħed jieħu dieta rikka fl-omega 3 bħal ħut, pereżempju. Aspett bħal dan jiena ngħid għalija nipprova nsegwi r-riċerka anke fuq is-snin li ġejjin biex wieħed jara jekk ixxaqlibx lejn protezzjoni jew inkella li qed iżżid ir-riskju ta' avvanz ta' prostate cancer. Li tiekol il-ħut bħala parti minn dieta bilanċjata huwa tajjeb, iżda l-konsum eċċessiv ta' dan is-supplement tal-ħut jista' jġib konsegwenzi serji oħra.